permezz ta' dan il-video nixtieq minn qalbi nirringrazzja lil dawk kollha illi isegwuni on video kif ukoll lil dawk kollha illi huma subscribers tiegħi. Ftit anqas minn 5 xhur ilu eżattament fi 17 ta' Settembru tas-sena l-oħra kont uploadjajt l-ewwel video tiegħi illi jismu twieldet b'rasa vojta u sakemm qiegħed naplowdja diżvid in-numru ta' subscribers tiegħi huwa ta' 703 waqt illi it-total number of views ovvjament peress illi kelli xi videos illi kelli niddelitjhom fil-verità in-numru ta' views huwa akbar. Però in-numru ta' views sissa fuq dawk il-videos illi għadhom on YouTube in-numru ta' dawn il-views huwa ta' 223,021. Ovvjament m'hemmx dubju illi I'm looking forward illi in-next target tal-views ikun ta' kwart ta' miljun. Jiena mill-ġdid nerġa' nirringrazzja kemm lilkom subscribers kif ukoll lill-viewers kollha inħeġġiġkom biex tkomplu tatuni is-support ta'kom.